Huwa importanti li nkomplu nagħtu l-għajnuna sabiex bil-ftit inkunu nistgħu ngħinu lil minu inqas ix-xurtjat minna. Kien dan l-appell li wassal il-kap tal-Partit Nazzjonalista, Elix Borch, meta żar il-maratona li ġiet organizzata mis-Sigma Foundation bl-isem Flimkien Nistgħu. Fil-messaġġ tiegħu il-kap tal-Partit Nazzjonalista irringrazzja lil Sigma Foundation ta' din l-inizjattiva nobbli u faħħar il-ġid li tkattar billi tagħti opportunitajiet lil dawk in-nies u tfal li huma inqas ix-xurtjati minnha u tiftħilhom il-bibien f'diversi oqsma fosthom fis-saħħa, fl-edukazzjoni u f'dik sportiva. Dinja ġest nobli u importanti li ovvjament il-Maltin u l-Awċini jkomplu jagħtu l-kontribut m'għandix dubju illi meta jkun hemm is-sejħa bħal dawn il-Maltin u l-Awċini jirrispondu għalhekk hija importanti illi nkomplu nagħtu l-għajnuna biex bil-ftit inkunu nistgħu ngħinu il-minu ftit inqas ix-xurtjat minnha. Elix Borch qal li apprezza ħafna x-xogħol li tagħmel Sigma Foundation billi tgħin lil dawn in-nies li huma inqas ix-xurtjati biex jipprogressaw f'ħajjithom u jingħataw opportunitajiet daqs ħaddieħor. Finalment huwa saħaq dwar l-importanza li l-poplu Malti u Awċi ikompli jagħti il-kontribut tiegħu.